Wara li l-Kummissjoni Ewropea rrifjutat il-pjan oriġinali li ppreżenta l-Gvern biex jipprova jsalva lill-Air Malta, staqsejna lill-Ministru responsabbli mill-Finanzi tal-pajjiż, Clyde Caruana, x'inhu il-pjan il-ġdid tal-Gvern għall-linja nazzjonali. Iżda għal xi raġuni il-Ministru pprova jgiddeb dan il-fatt. Minix konxju tal-fatt ta' dak li qed tgħid inti, ġifier mhux għax ma nafx, ma mhux minnu illi Brussell irrifjutat il-pjan li l-Gvern qed illessa għall-għajnuna tal-Air Malta. Dan meta fl-istess nifs imbagħad ammetta li l-pjan ta' għajnuna li kien ħejja l-Gvern biex jipprova jsalva l-linja nazzjonali tal-ajru qed ikun irrevedut. It-taħdidiet bejn il-Gvern u l-Kummissjoni għadhom għaddejjin. Jiġifier ma nistax intik risposta definittiva. Bit-tweġibiet tiegħu il-Ministru Caruana prova jibqa' jiġħad il-fatt li Brussell kienet irrifjutat il-pjan tal-Gvern Malti, madankollu mistoqsi ċaru tont jekk il-pjan kif oriġinarjament ippreżentat kienx aċċettat. Caruana dar mal-lewża u baqa' jinsisti li l-proċess għadu għaddej. Ġie aċċettat kif preżentat? Qed ngħidlek huwa li għaddej il-works in progress. Dan hu t-tielet tentattiv tal-Gvern biex jilħaq ftehim ma' Brussell dwar għajnuna tal-Istat għall-Air Malta. Wara li l-Kummissjoni ma laqatx l-ewwel pjan f'Novembru tal-2020, il-Gvern Laburista kellu jfassal it-tieni pjan tiegħu, dak li fil-fatt ġie ppreżentat ftit tal-ġimgħat ilu. Madankollu l-Gvern naqas li jippreżenta pjan aċċettabbli anke din it-tieni darba u issa qed ikollu jfassal it-tielet pjan tiegħu bit-tama li dan ikun aċċettat mill-Kummissjoni. U sa dan it-tant il-ħaddiema għadhom fl-ama dwar il-futur tagħhom mal-linja nazzjonali. Filwaqt li l-management u uffiċjali oħrajn prominenti għadhom idaħlu fil-but pagi tajbin ferm, meta l-Air Malta għaddejja minn problemi finanzjarji enormi.